All right. Ejwa, bil-noti. Mela, merħba, edina unnek kritikajti għandek għamrajna jina Mirej, edha ma professor Manuel, Sud, għandek għamrajna s-sġiet ta' Eugenio UNESCO ġewwa Spazju Kreattiv. Forsi nibdew xiftit forsi xi sentenza ta' xi ħsibna dwar il-produzzjoni kemm għamrajna. Jina Mirej, kieku metlix biex jiġenera, ma kont jiġenera. Okay. Għaxna għandi problema serja ma' teatru tal-Assur. Mux UNESCO biss. Bekkit ukoll jiġifieri. Naħseb daqsxejn aktar ma' bekkit terġa'. Għandi problema bil-filosofija tiegħu dat-teatru għax naħseb li huwa kontradittorju ma' b'mod żbaljat. Ħanibda mill-iktar forsi. Ora, ejja npoġġuh fil-kontest storiku. Huwa teatru li nkiteb eżatt wara t-tieni gwerra dinjija, allura kien hemm ħafna mistoqsijiet, ħafna existentialism kważi. Kien teatru li irreġixa anka għall-eżistenzjaliżmu għaliex era l-isbat tal-eżistenzjaliżmu illi qal li d-dinja hija assurda imma inkitbu affarijiet li mhumiex assurdi. Imma il-problema tiegħi bit-teatru tal-assurd hi illi jagħmel ċerta konklużjonijiet li hu stess ma jsegwix. Pereżempju, jieħdu s-siġġijiet sewwa. Mela, is-siġġiet hija farsa traġika kif isejħilha UNESCO stess, illi bażikament tafas fuq is-solitudni profonda tal-bniedem. U allura naraw daw it-tnejn in-nies li jistħajlu li hemm folla sħiħa meta kull ma hemm siġġijiet vojti. Imma l-iżball ta' UNESCO kif qas ninterpreta ħin huwa illi nesa li ma ddawret daw is-siġġiet vojti kien hemm ħafna siġġiet mimlin bħalma kien hemm illejl. Fit-teatru stess. Infatti, ħassejt li at one point ħassejt li anke aħna konna parti konna anke l-użu tal-ispazju kif kienet jiġi użat. Minħabba li huwa attont, ma tistax tagħmel mod ieħor fit-teatru u l-mod ta' kif kienu din jużaw l-ispazju l-atturi li kienu fl-opinjoni tiegħi kellhom stamina kellhom stamina assoluta kbira. Kienu konsistenti żgħar. Issa, l-unika problema li rajt bl-ispazju, speċjalment id-diskors ta' qabel is-suwiċidju, illi hemmhekk is-solitudni tilħaq profondità mill-iktar serja f'daw iż-żewġ karattri għaliex jindunaw huma stess ħajindunaw illi isma' aħna ħloqna sitwazzjoni u qed nindunaw li din hija ħlieqa u ma fadal xeħli fli nikkommettu suwiċid. Imma f'dak il-moment it-tliet atturi għax sadattan daħal anka l-oratur kienu magħna. Ġifieri aħna konna parti mill-istorja. Allura ma baqgħux waħedhom. Ġifieri jiena l-oratur kien kważi meta tinħares lejn Antonella bla ma riddi tinħares lejn ħafna nies li kienu ġifieri jien naħseb li dak il-punt kellhom ikunu appuntu għal is-siġġijiet vojti u mhux mas-siġġijiet mimlijin. Għax hemmhekk il-kwistjoni tas-solitudni naħseb kien intilfet. So iktar kien każ kieku kellna naraw l-istess produzzjoni imma mhux da spazju għat-tot. Ma naħsibx li t-tont kien il-problema, imma il-closeness tagħna qegħdin daqshekk close. Allura anke l-fatt li ġara kien ukoll illi minħabba li aħna bdejna naraw il-xulxin għax l-atturi ġew immissu magħna, l-aħħar diskors li UNESCO poġġa f'ħalq daw it-tnejn li qed jgħidu li s-siġġiet vojta huma issa jafu li qed jitkellmu ma' siġġiet vojta konxi qabel. Aħna konna indirizzati mhux is-siġġiet. Ta' żgur. Naħseb li hemmhekk
l-ispazju ntuża ħażina. Iva, Fil-waqt fil-komplement, l-ispazju ntuża vera b'mod Vera. sabiħ u b'mimli enerġija. fid-denumo tal. Hemmhekk naħseb Hemmhekk intilfet. is-solitudni intilfet għal kollox. Allura kien qisu suwiċidju fars. Kien suwiċidju għaxek kien hemm fl-iskript. Kont ħaniġa li għalik infatti ħassejt li waqt li film minnhom oġbitni di li b'xi mod ieħor konna wkoll qisna parti minn dal-festin tagħha li trid tgħidilna ovvjament bil-profondità tas-sistema li kellha bżonn tingħat għall-aħħar ta' ħajjitha, għall-aħħar ta' ħajjithom. Tifhem li l-punt palma tista' l-punt tat-tluq ta' solitudni intilfet fl-iktar parti importanti fl-iskript ta' jgħidu kif. Jiena qed ninterpreta il-fatt li kienu tant viċin tagħna aħna dħalna fl-istorja ma baqgħux konna nies ma baqgħux ma' siġġijiet. Jiena sib anke l-fatt li kull siġġu kien differenti. Dik ukoll, waqt li l-onet siġġi kienu naħseb xogħol ta' arti verament sabiħa. Ma naħsibx li ma kellu. Ma naħsibx li kellu jkun il-każ, minħabba l-fatt li anke bejn oġbitni l-fatt li fl-iskritta jitjiedu dawn huma siġġijiet tipo ta' sibdew hawnhekk antiki toċ, għodu attenti kif ħatoqgħodu bil-qiegħda fuqhom. Mbagħad bejn qed nara li l-uniqueness tagħhom, l-isbuħija tagħhom dak il-mument ma kienx kontradizzjoni kif kont nippretendi għal xogħol assurd minn dak l-att. Avolja l-assurdità ta' kollu qed napprezza fl-istess ħin. Nitkellmu naqra fuq l-atturi, għax naf li għadna. Inqalbu r-roles, sewa. Ija, kien hemm ħafna. Fis-sens li oriġinarjament Antonja ma kellha tkun id-diskors tar-raġel. Eżatt. Li kienet deċiżjoni oħra li naħseb jiena turi kemm Ionescu għandu bżonn jiġi aġġornat. Okay? Jiġifieri u naħseb li kienet deċiżjoni interessanti li bna r-roles. Mux daqstant naħseb jina il-referenzi għal Marsa Xlok, il-referenzi għal Paġevini. Le, ma naħseb kienet redazzjoni, naħseb kienet adattament. Ma nafx, ġifiri, qed naħseb jien. Ma kienx hemm dawk il-punches li tgħid il-ristrina, paċi fil-flok Pariġi. Illum il-ġeta paċi fil-madux kontroversjali bħalma kien jinnaf 30 sena jibu l-istenni paċi fil-milla u se toħloq bissi. Naħseb iktar kienet kontroversi li semmejna l-bel-fall. Konħanġiet l-istess ħaġa bħalissa infatti jina kont nara aktar kontroversjali nsemmi x'nu jiġri anke bħalissa l-bel-valjetta l-affarijiet. Diskors li għatem. Mhux hekk? Naqbel 100%, speċjalment ma nistampari 100%. Ma diskors li kella Antonella tax-xieħ għamlitu meta qed nitkellmu fuq is-sinjorina u fuq il-raġel tagħha. Dak meta il-bitu naħseb kienet deċiżjoni tal-jien nassumi hawnhekk nimmaġna u naħseb to be fair jiena rajt li xorta waħda in a way ħadem fil-kuntest ta' bħalissa ġifieri anke bħala kuntest ngħid li ħadem pjuttost tajjeb. U l-assurdità wkoll tal-makeup tal-fillers miż-żewġ naħat ta' wiċċhom ukoll naħseb li għall-kuntest 21st century from the 20th to 21st century ukoll kien hemm naqa' ta' kuntest tajjeb ukoll minn dak lat. Ġdejjaqni jiena affarijiet żgħar imma jista' jkun forsi wkoll għax il-Premier Minister imma xi ħaġa żgħira kien hemm ċertu cues ma kienx daqshekk Chris fuq forsi fuq għat-teknika. Li imnalla kellhom naħseb atturi li kienu kellhom dak il-pass u know-how kif setgħu
jaħbu ċertu Hija produtturi professjonali immens. Tajjeb, naħseb li il-mima tal-aħħar. U nagħlqu fuq il-mima. L-oratur. Artur. Jien naħseb li dak huwa dik hija kontradizzjoni oħra kbira ta' UNESCO. Mhux tal-lum. Għaliex ovvjament UNESCO kien ossessjonat bħall-assurdisti oħrajn lill-lingwa li aħna ma nistgħux nifhmu xulxin il-problema tal-komunikazzjoni. Imma naħseb li l-kol kemm aħna fehmna attwalment x'rid jgħid l-oratur li da ma jistax jgħid. Allora mekk hemm il-kontradizzjoni żbaljata l-oħra li jien nara fit-teatru tal-assurd jiġi mhux xi ħaġa ta' din il-produzzjoni partikolari. Illi fil-waqt illi t-teatru qegħdin nisma' il-lingwa mhix effiċjenti, il-komunikazzjoni hija problematika, aħna ma nifhmux il-xulxin. Però mill-azzjoni fimnija. Il-koll filmna li huwa tgħidilna li ma fimnija, hija kontradizzjoni għal. Ma inti fil-bidu għandi problema, Just problema għandi problema filosofika mal-teatru tal-assurd. Ġifieri mhix li din il-produzzjoni partikolari, bħala produzzjoni kif qed ngħidu aħna passam kienha żewġ tliet atturi. Ovvjament ngħid innhom kellhom ħafna iktar xi jagħmlu mit-tielet wieħed li kienu hemm kellek produzzjoni enerġetika ħafna, il-mument ta' Sinġi pereżempju kien ċelebi. Ma ġobniex l-użu tal-ispazju kif edna li ftit qabel il-Sunġi għax aħna mbagħad spiċċajna qed nakkumpanjawhom flok spiċċaw waħedhom. Minix laqqas ċerti fuq iċ-ċirku. Għaliex iċ-ċirku ipoġġi ċerta loġika li tmur kontra l-idea tal-assurd. L-iktar forma loġika hija ċ-ċirku appuntu. Ġifieri hemmhekk kelli naħseb jien naħseb kont is-siġġiet kont nagħmilhom. Is-siġġiet kienu daqsxejn problematiċi f'dan iż-sens għax anke huma kienu sbieħ, kienu interessanti. U ma tawniex dik l-idea ta' solitudni, noja, boredom, profond. Kienu attraenti. Kemm xi ħaġa eżatt ta' żgur. All right, tajjeb. Udjenza, biex naqgħu fuq l-udjenza, naħseb kieku jiena personali eżempju nara li xogħol ta' UNESCO vera rari jsir Malta. Xogħol assurd naħseb jsir Malta. Allura kieku nħeġġeġ speċjalment l-istudenti biex imorru jarawha. Jesperjenzaw biex jesperjenzaw teatru assurd. Speċjalment bil-Malti wkoll. Ekku, għandek raġun. Speċjalment jien nagħti kors fejn nitkellmu ħafna fuq dak UNESCO nsertajna. Ġiri tajjeb li kien hemm student li qed jarawna bħalissa. Morru. Anke ma tirrelatax miegħu. Dażgur. Imma xorta huwa mument interessanti fl-istorja tat-teatru tas-seklu 20 li ma nistgħux naqbżuh. Ovvjament is-sorpassajni ormai li ħaġa l-oħra ma nafx inti ma jiena ħadd mżejjed konvinċi li jiena ħajti hija repetizzjoni mill-bidu sal-aħħar hija mitħabbra fid interessanti b'ħajti. Dik jiena kollha fil-biha. Ma hija problema tiegħi mal-assurd, tajjeb. Tajjeb, mela fuq nota naħseb mhux daqshekk assurda. UNESCO siġġijiet ġewwa Spazju Kreattiv, weekend ieħor u nissuġġerixxi lil ħafna nies biex jesperjenzaw tal-qas biex tesperjenza l-assurdità fuq il-palk. Grazzi. Nagħmlu cut.